Ikomplu l-waslit tal-immigranti f'Malta kif il-forzi armati ta' pajjiżna salvaw 97 immigranti ieħor miż-żona ta' tiftix u salvataġġ fir-responsabbiltà ta' Malta. L-immigranti ddaħlu għal ħabta ta' 27 ta' 3 filgħodu fil-kwartieri tal-Iskwadra Marittima f'Xatt it-Tiben fil-Florjana abbord il-patrol boat tal-forzi armati il-P61. F'Xatt it-Tiben l-immigranti nataw fidejn il-pulizija mit-taqsima tal-immigrazzjoni li ħaduhom fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa permezz ta' xarabanks tal-korp. B'din l-aħħar wasla issa l-ammont ta' immigranti li ddaħlu f'Malta f'inqas minn xahar jitla' għal kważi 722 persuna. L-iktar ġurnata sinifikattiva f'dak li għandu x'jaqsam mal-waslit f'Malta kienet nhar l-4-5 ta' Ġunju, meta f'ġurnata waħda biss iddaħlu madwar 370 immigrant fi 3 ħidmiet separati tal-Forzi Armati ta' Malta. It-temp kalm fiċ-ċentru tal-Mediterran tjejn mhux ftit biex traffikanti ta' persuni jissoktaw bi vjaġġi klandestini lejn l-Ewropa. B'rapporti varji jirreferu għal moviment ta' eluf kbar mill-kosta Afrikana u li mistennija jaqsmu lejn l-Ewropa fil-ġimgħat li ġejjin. Fil-fatt fl-aħħar sigħat waslu aħbarijiet xejn sbieħ mill-Greċja fejn hemm rapporti ta' dingi mimli bl-immigranti li nqaleb il-barra mill-gżira tal-Lesbos qed jingħad li f'din it-traċedja mietu 6 persuni.